Deskritta bħala storja xokkanti li l-ġurnal L-Orizzont taħjil dwarha fil-ħarġa tal-lum u se jkompli jagħti dettalji dwarha għada. Qed jiġi rapportat li deputat tal-Gvern fl-aħħar amministrazzjoni allegatament spiċċa biex ġie mkaxkar mill-Kamra tas-sodda tad-dar tiegħu u dan biex imur il-Parlament wara li baqa' jirrifjuta li għamel dan min jeddu. Jirriżulta li persuna jew persuni marru d-dar ta' dan id-deputat u kellhom struzzjonijiet ċari biex ikaxkruh minn daru, jieħduh magħhom il-belt u jibqgħu wassam jew sakemm tispiċċa seduta li kienet għaddejja fil-bini tal-Kamra tad-Deputati. Sallum dan l-inċident kien għadu qatt mara d-dawl tax-xemx u jiżdied ma' prattiċi oħra li Gvern Nazzjonalista taħt Lorenz Gonzi kien magħruf li juża bl-appoġġ ta' alleati fil-medja indipendenti u anke bloggers biex jiġbed widnej dawk li ma kinux jimxu mal-linja tiegħu. L-Orizzont tgħid li anke jekk diġà ġiet timbrat bħala l-ar gvern fl-istorja politika lokali fl-aħħar leġislatura kien hemm ta' inċidenti li jmorru kontra l-ispirtu demokratiku li pajjiż ċivilizzat jixraqlu. Dan l-abuż li dwaru l-ġurnal L-Orizzont ser jagħti aktar dettalji fil-ħarġa ta' għada l-erba' jindika ċar li Gonzi PN tul l-aħħar leġislatura ma ddejjaqx lanqas jirrikorri għal atti dittatorjali.